Malta ngħatat il-European Youth Information Quality Label mill-Aġenzija Ewropea għall-Informazzjoni u l-Pariri għaż-żgħażagħ tas-servizz ta' informatika affidabbli, komplut u newtrali li l-Aġenzija żgħażagħ qiegħda toffri liż-żgħażagħ. Is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ Kita Zopparditanti qal li meta wieħed iqis li waħda mill-isfidi li ħabtu wiċċhom magħhom iż-żgħażagħ hija l-aċċessibilità għall-informazzjoni korretta li tista' twassalhom il quddiem u tgħinhom jilħqu l-quċċata f'ħajjithom, il-fatt li Malta għandha Aġenzija Nazzjonali verifikata u ċertifikata li tagħti informazzjoni korretta huwa ta' onur għall-pajjiż u għax-xogħol impekkabbli li tagħmel l-Aġenzija żgħażagħ. Waħda mill-ħaddiema ta' din l-Aġenzija qalet li l-Aġenzija taħdem għall benefiċċju taż-żgħażagħ kollha u żżomm l-informazzjoni li toffri bħala prijorità billi tassigura li l-informazzjoni li taqsam tkun affidabbli u mfassla apposta biex iż-żgħażagħ ikunu jistgħu jilħqu l-għanijiet tagħhom filwaqt li jikbru f'ċittadini attivi. Dan ir-rikonoxximent li jingħatajna mhuwiex ta' onur biss, imma huwa wkoll ta' motivazzjoni għalina l-Youth Information Officers ġewwa l-Aġenzija żgħażagħ biex insibu metodi ġodda ta' kif nistgħu nqassmu aktar informazzjoni liż-żgħażagħ u nkunu iktar ukoll kapaċi inwieġbu għad-domanda taż-żgħażagħ. Min-naħa tagħha l-kap eżekuttiv tal-Aġenzija żgħażagħ Mirjam Tewma qalet li tħossha kburija li l-ħidma ta' din l-Aġenzija qed tiġi rikonoxxuta mill-istituzzjoni Ewropea. Hija sostniet li r-responsabilità tal-Aġenzija issa li tkompli tibni fuq dak li diġà għandha. Is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ Kita Zopparditanti spjega li l-ħidma sfiqa tal-ħaddiema tal-Aġenzija Nazzjonali għaż-żgħażagħ qed tkompli tissarraf ġid kemm f'livell lokali fost iż-żgħażagħ u kif ukoll fuq livell Ewropew. Hekk kif pajjiżna spiċċa fil-quċċata Ewropea b'dan l-unur internazzjonali. Huwa ta' sodisfazzjon għalija nara l-Aġenzija żgħażagħ, l-Aġenzija li jiena responsabbli minnha, ingħatat iċ-ċertifikat, ingħatat din il-label ta' kwalità fejn tidħol tixrid ta' informazzjoni. Nafu kemm iż-żgħażagħ huma esposti sfortunatament għall-informazzjoni li ma tkunx korretta u għaldaqstant din il-label tagħti iktar kredibilità lil din l-Aġenzija.